Qed ikun meqjus bħala suċċess il-proġett tal-Living Carer li tħabbar fil-budget għal din is-sena, għax familji li għaddejjin minn din l-esperjenza jitkellmu dwar id-differenza li ġabet f'ħajjithom. Iżda dan ma jfissirx li m'hemmx diffikultajiet, kif wara kollox ikun hemm f'kull proġett pilota. Jirriżulta li l-ikbar sfida qed tibqa' dik li l-anzjani isibu l-carer, kif spjegat is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana. Żewġ elementi li rajna fost il-kriterji illi jisom qed joħolqu ċertu diffikultajiet huwa l-fatt illi l-applikanti qed isibu diffikultà biex isibu carers għax ovvjament ma jkunux jafu min huma dawn il-persuni kwalifikati u min-naħa l-oħra il-carers ma jafux min qed japplika għal dan is-servizz. Għal dan il-għana allura ser inkunu qegħdin noħolqu reġistru sabiex dawk il-persuni interessati li joffru dawn is-servizz ovvjament ikunu kwalifikati jkunu jistgħu jiġu d-dipartiment u jinniżlu isimhom f'dan ir-reġistru biex bekk l-anzjani li jridu jimpjegaw carer kwalifikata ikunu jistgħu jaraw min huma l-persuni jkunu jistgħu jażlu minn hemmhekk. Fil-budget għal din is-sena, il-Gvern alloka €1,000,000 għal dawk l-anzjani li qed jistennew li jidħlu f'dar residenzjali tal-Gvern biex minflok jażlu li jimpjegaw carer li tieħosibhom f'darhom. Jirriżulta li hemm madwar 100 applikazzjoni bejn dawk ipproċessati jew li qed ikunu ipproċessati. Filwaqt li xi ftit ma sodisfawx il-kriterji, il-maġġoranza qed jistennew il-carer. Huwa ovvju illi dan kien servizz mixtieq ħafna li xjagħti l-fakultà lil persuni li qegħdin fuq lista ta' stenni għal dar tal-anzjani jibqgħu jgħixu fid-dar tagħhom u jieħdu kura professjonali ġewwa darhom stess mill-persuna magħżula minnhom stess u meta jkun hemm il-sodisfazzjon tal-kriterji stabiliti, il-Gvern ikun qed iħallas sa massimu ta' €4,500 biex appuntu jitħallas dan is-servizz. Il-carer trid tkun kwalifikata u l-kuntratt ta' impjieg offrut lil carer għandu jinkludi kundizzjonijiet li jirrispettaw id-drittijiet tal-ħaddiema u quddiem rispons pożittiv li Karwana żvelat li saru proposti oħra. Għamilna proposti oħrajn fosthom illi jinbidlu l-kriterji. Qegħdin ngħidu illi l-ammont qed nipproponu fi stadju ta' proposta qed nipproponu illi l-ammont illi jitħallas ta' €4,500 jiżdied kif ukoll anke nestendu il-kriterju tal-persuni li jistgħu japplikaw għaliex kif kien imħabbar fil-budget kriterju minnhom kien li persuna li tista' tibbenefika minn dan is-servizz kellha tkun fuq il-lista ta' stennija sa data tal-budget ta' Ottubru li għadda. Ovvjament dik issa rridu nirrivedwa biex iktar nies ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dan il-proġett. Ovvjament imbagħad minflok proġett pilota ikun proġett sħiħ, proġett li jkun parti mill-sensiela ta' proġetti u ta' inizjattivi u ta' servizzi illi joffri d-Dipartiment u l-Gvern.